Irid jintemm iż-żmien li n-nisa ikomplu jinqatlu, jiġu msawta u abbużati. Dan qalitu l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola wara li ta' 40 sena inqatlet kiesaħ u biret f'pajjiżna, eżempju wieħed biss ta' qtil ta' mara fl-Ewropa. Fil-plenarja tal-Parlament Ewropew Metsola fakret kif għal xhur sħaħ din il-mara talbet għall-għajnuna u tħallit tfendi waħedha. Il-President tal-Parlament Ewropew insistiet li hemm bżonn ta' aktar protezzjoni biex il-vjolenza tintemm, għaliex il-mara jistħoq tgħix ħielsa minn kull biża'. No more excuses. Protect women. We need action now. Metsola qalet li Bernice Cassar kellha suppost tasal ix-xogħol bħal kull ħaddiem ieħor, imbagħad wara ġurnata xogħol tmur tqatta' ħin ma' wlieda. Insistiet li Cassar ma kellix għalfejn tgħix fil-biża' imma kellha tkun f'sigurtà u protetta, kellha tkun ħielsa minn kull torment u ma kellix tiġi maqtula.